Fil-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu ġiet fit-tmiem mal-wirja Moving with the Wind Like Waves. Il-wirja li kienet tinkludi 15-il biċċa xogħol iparti minn proġett ikkummissjonat mill-Fondazzjoni tal-Bank of Valletta dwar l-arti kontemporanja. Ma TVM News il-kuratriċi tal-proġett Elise Tonna spjegat li x-xogħlijiet li ġew esebiti riflettew aspetti differenti tal-Palazz tal-Inkwiżitur. Ħloqt dan il-proġett sabiex nikkrea opportunità biex l-artisti jkunu jistgħu jaħdmu direttament fis-sit u jikkreaw xogħlijiet li huma fuq is-sit innifsu. Ix-xogħol esebit kien ta' 9 artisti bbażati f'Malta u Maltin. Jew xogħol ta' sound, jew xogħol ta' pittura, installazzjoni, stejjer minn kollox. ċeramika. B'xogħolhom l-artisti investigaw narrattivi li mhux daqstant dokumentati. Kull xogħol irrifletta l-kamra li tpoġġa fih. Traċċi l-esperjenzi tan-nies, il-marki, l-istejjer, il-memorja. L-artist viżiv Jacob Saliba esebixxa xogħlu fil-kamra fejn l-Inkwiżitur kien jilqa' lill-mistednin tiegħu qabel ma jidħlu fil-kanċellerija. Fejn daw il-pjanti li qed jistennew il-ġuri tagħhom għal-qrati bħala kumment fuq id-dipendenza fuq il-bniedem u il-political powers kif jinfluenzaw l-ambjent ta' madwarna. L-artist viżiv Sheldon Saliba iffoka fuq il-bitħa prinċipali tal-Palazz tal-Inkwiżitur. L-intervent tiegħi Archaeology of the Everyday jesplora ftit l-oġġetti li nstabu f'dan il-bir. Fosthom 3D scan ta' tazza Xiniża li vera nstabet fil-post tinsab fil-mużew. U l-artist Julian McAuliffe stħarreġ l-istorja tal-kafè li relatata ma' dan il-palazz fit-taraġġ fejn kien jitqassam il-kafè. I explore this coffee by using a film that I developed using coffee and also a dance that was done by my mother. Il-wirja jparti minn proġett maqsum fit-tlieta li jinkludi wkoll pubblikazzjoni li se toħroġ aktar tard din is-sena u programm ta' attivitajiet.